Fost il-kollezzjonijiet l-aktar stupendi li nsibu fil-biblioteka għandna ġabra ta' madwar 840 mappa ta' pajjiżi, bliet, portijiet minn madwar id-dinja kollha, magħmula bejn nofs is-seklu 16 u s-seklu 17. Din il-kollezzjoni fiha mapep li kemm printjati, stampati kif ukoll oħrajn impinġin bl-idejn. Ma nafux eżatt kif ġiet iffurmata din il-kollezzjoni u lanqas nafu wkoll kif sabet ruħha fil-biblioteka. L-isem ta' din il-kollezzjoni ta' 840 pjanta huwa Pjante e alzate di città e fortezze raccolte e unite in Roma. Ġifri, almenu nafu li bħala kollezzjoni ġiet miġmura f'Ruma. L-aktar volum speċjali f'din il-kollezzjoni huwa atlas li nsejħulu tat-tip l-Affreri. Fis-seklu 16 f'ċentri kummerċjali fl-Ewropa bħal ngħidu aħna Ruma u Venezja kienu qegħdin jiġu pubblikati ħafna mapep fuq bażi individwali, waħdiet, mapep waħdiet u ħafna drabi skont il-bżonnijiet ta' klijenti. Kien għadu ma jeżistix il-kunċett ta' atlas bħala ġabra ta' mapep. Iżda mbagħad eventwalment bdiet id-drawwa li dawn il-mapep li ħafna drabi anke kienu ovvjament ivarjaw fil-kwalità, ivarjaw fid-daqs. Il-mapep bdew jinġabru f'volumi u dawn it-tip ta' atlases jissejħu atlases tat-tip l-Affreri. Antonio l-Affreri kien wieħed mill-publishers ewlenin ta' dak iż-żmien u kien x'aktarx li għamel l-ewwel title page għal volum ta' mapep. Ta' min jgħid li l-atlasis tat-tip l-Affreri huma rarissimi. Fid-dinja baqgħu jeżistu xi 60-70 b'kollox minnhom. Huma ta' valur kbir kemm għal rarità tagħhom u anke minħabba li fihom minsibu mapep li m'għadhomx jinstabu, ma baqgħux jinstabu f'kollezzjonijiet oħrajn. Kollezzjoni interessanti oħra li nsibu fil-biblioteka hija ġabra ta' pjanti tal-iskavi arkeoloġiċi li saru fis-sit megalitiku ta' ħaġar qim lejn in-nofs tas-seklu 19. Meta fil-fatt dawn is-siti kienu għadhom jitqiesu bħala fdanijiet Feniċi u mhux minn żmien il-preistorja. Fil-biblioteka nsibu wkoll is-survey sheets ta' żmien l-Ingliżi li saru fis-seklu 19 u s-seklu 20 rispettivament. Ma jistax jonqos li fil-Biblioteka Nazzjonali li l-rwol tagħha prinċipali huwa li tiġbor u tikkonserva il-materjal kollu pubblikat u pprintjat dwar Malta u fil-Gżejjer Maltin, ma jistax jonqos li ikollna wkoll kopja ta' dawn is-survey sheets verament informattivi.